Huma biss Ċipru, il-Greċja, l-Irlanda u l-Portugal il-pajjiżi membri taż-żona euro li għandhom rating qar minn ta' Malta mill-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Moody's. Xarilu Moody's naqset ir-rating ta' Malta minn A2 għal A1 u revetiet l-opinjoni tagħha dwar pajjiżna l-waħda negattiva. Fl-aħħar sigħat l-Aġenzija Moody's ħabbret li kienet qed tnaqqas ir-rating tal-Italja wkoll minn AA2 għal A2. Aġenziji tal-Aħbarijiet Taljani qalu li din id-deċiżjoni tfisser pass kbir lura l-Italja għaliex waqt li qabel kienet qiegħda eżatt wara pajjiżi bħall-Istati Uniti u l-Kanada, issa l-Italja spiċċat fl-istess livell ta' Malta. L-istess aġenzija qalu li waqt li meta pajjiż ikollu rating ta' AA bħalma kienet l-Italja sal-bieraħ ikun friskju baxx ħafna, pajjiżi li jkollhom rating ta' A bħalma hija l-Italja issa u bħalma ilha Malta l dan l-aħħar xahar ikunu qed iħabbtu wiċċhom ma' elementi li jistgħu iwasslu għal djufija fi żmien qasir. Fil-preżenti l-aktar pajjiżi li għandhom rating qawwi mill-Moody's AAA huma l-Ġermanja, Franza, Lussemburgu, l-Awstrija, il-Finlandja u l-Olanda. Wara b'rating ta' AA hemm il-Belġium, Spanja u Slovenja. B'rating ta' A1 hemm Estonja u Slovakkja. Malta u l-Italja għandhom rating ta' A2. L-eks Prim Ministru ta' Malta u eks mexxej Laburista Dom Mintov jinsab f'kundizzjoni tajba wara li t-tnejn filgħaxija kien rikoverat fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. It-tnejn filgħodu Mintov mar Għawdex u daħal l-isptar it-tnejn filgħaxija. Il-Partit Laburista qed iżomm kuntatt regolari mal-qraba tal-Perit Mintov dwar il-kundizzjoni tiegħu. Min Jannar sal-lum il-Gvern għata l-għajnuna soċjali u l-għajnuna tal-Mart lill-2050 persuna. Dan it-tarif ingħata fil-Parlament mill-Ministru Dolores Cristina għal-mistoqsijiet tad-Deputat Laburista Chris Aġus. Fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena l-ispiża tal-Gvern fuq il-benefiċċji soċjali naqset b'9 miljun euro. Tarif moti fil-Parlament juri li l-Gvern għata numru sostanzjali ta' nies fost oħrajn minn fuq l-għajnuna soċjali u l-għajnuna tal-Mart. Dawk li l-Gvern għatalhom l-għajnuna soċjali ammontaw għal 1260. Dawk li minnaħa l-oħra l-Gvern għatalhom l-għajnuna tal-Mart jammontaw għal 790. Fl-istessin għal-mistoqsija tad-Deputat Laburista Jose Herrera sar magħruf li 11,000 persuna nqataw mill-ewwel u mit-tieni parti tar-reġistrar. 0.5% biss inqataw għaliex inqabdu jaħdmu waqt li kienu qed jirreġistraw. Sa dan it-tant id-Deputat Nazzjonalista Gianpier Farrugia staqsa jekk hux ġust li anzjani li jiddaħlu mill-Gvern fid-djar privati qed ikollhom iħallsu minn butuhom għal servizz ta' fiżjoterapisti kif ukoll għal ħarġiet u meta ser tkun irranġata din is-sitwazzjoni. Il-Ministru Joe Kassar qal biss li għadu qed jiġbor l-informazzjoni biex jagħti tweġiba. Fl-aħħar 3 snin f'pajjiżna mietu 1300 persuna minħabba t-tipjib. Dan ifisser li f'pajjiżna tmut persuna ta' kuljum minħabba t-tipjib. Skont tarif moti fil-Parlament fl-aħħar 3 snin bħala medja n-numru ta' nies li jmutu minħabba sigaretti f'pajjiżna baqa' l-istess. L-irġiel imutu aktar minn nisa minħabba mart relatat ma' sigaretti. Fl-2008 kien hemm total ta' 372 imwiet bis-sigaretti, 259 raġel u inqas minn nofs nisa li ammontaw għal 113. Fl-2009 kien hawn 367 imwiet minħabba sigaretti, 257 irġiel u 110 nisa. Fil-waqt li fl-2010 366 persuna mietu minħabba sigaretti, 241 irġiel u 125 nisa. Bejn Jannar u April ta' din is-sena mietu 150 persuna diġà minħabba t-tipjib. F'din is-sena wkoll l-ammont ta' nisa li mietu kien in-nofs tal-irġiel. Rigward l-effett tat-tipjib fuq is-saħħa Ġurnal Mediku Internazzjonali għamel riċerka li jasab li dawk li jpejpu għandhom aktar possibilità li taqbathom it-tuberkulożi. Skont il-ġurnal sal-2050 40 miljun persuna li tpejjeb mistennija tmut kawża tat-tuberkulożi li tkun ikkawżata mit-tipjib. Iċ-Ċina u r-Russja użaw il-vito sabiex ir-riżoluzzjoni tal-Ġnus Magħquda li tikkundanna l-aġir tal-Gvern Sirjan fuq id-dimostranti ma tgħaddix. Ir-rappreżentant Amerikana għall-Ġnus Magħquda Susan Rice qalet li ċ-Ċina u r-Russja jippreferu jbjaw l-armi lir-reġim Sirjan milli jaqbżu għad-drittijiet tal-poplu Sirjan. Il-vot taċ-Ċina u r-Russja u daqqa ta' ħarta l-isforzi tal-Unjoni Ewropea u l-Istati Uniti fuq il-kwistjoni tas-Sirja. Minn Marzu li għadda aktar minn 2700 persuna inqatlu fis-Sirja.